Quddiem il-Maġistrat Lara Lanfranco xedu u binta ta' 11-il sena brabta ma' każ fejn il-missier ta' 44 sena mill-Mosta weġġel lill-istess tifla wara li ħebba liha f'argument dwar tablet. Ismijiet tal-persuni ma jistgħux jixxandru fuq ordni tal-qorti. Fil-qorti, l-om xedet li dakinhar tal-argument hi ma kienitx preżenti waqt li t-tifla qalet li kull ma tiftakar mill-inċident kien li qabdet il-mobile u t-tablet u ħarġet bihom fit-terrazzin. Minn hemm il-qudiem, imbagħad tiftakar li sabet ruħha mal-art b'xi ksur f'ġisimha u kien hawn meta ċemplet lill-omma. Waqt li l-każ jkompli, il-missier ingħata bejl bid-depożitu ta' 1000 euro u garanzija personali ta' 3000 euro. Jrid ikun ġewwa bejn il-11 ta' filgħaxija u 8 ta' filgħodu u jrid jirrapporta fl-ast tal-Pulizija tal-Mosta kull nhar ta' Tnejn, Erba' u Sibt. L-avukata Franceska Zarb deret għall-missier filwaqt li l-avukat Stefani Caruana deret bħala parte ċivile. Teodor Mitkov Tonchev, Bulgaru ta' 32 sena, inżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għall-akkużi li taxi daqqiet tappon lis-sieħba tiegħu qabada minn xara u għadda bat-taraġġ. Fil-qorti, is-sieħba tiegħu qalet li l-akkużat ħepp għaliha u kkawżala ġrieħi gravi wara li kellhom argument fir-residenza tagħhom. U l-akkużat li der fil-qorti qal li l-vittma ġieli attakkatu qabel minħabba li għandha l-vizzju tax-xorb u problemi ta' saħħa mentali. Fil-fatt, id-difiża informat li l-qorti li matul il-lejl ta' 3 u l-4 li għaddew, il-mara kisret it-tieqa ta' residenza tal-akkużat, daħlet fis-sakra u raqdet fuq sufan fil-garaxx. Il-prosekuzzjoni kkonfermat dan l-inċident iżda xorta opponiet għall-libertà proviżorja. Il-Maġistrat Leonard Caruana ċaħat it-talba għal ħelsien mill-arrest minħabba n-natura tal-akkużi.